Leonardo di Piero da Vinci miet 500 sena ilu u ismu jibqa' marbut max-xjenza u l-arti. Propju din il-ġimgħa ġewwa l-Esplora qed jitfakkar wieħed mill-ikbar ġenji li qatt rat id-dinja. L-attivitajiet huma diversi mirati fost l-oħrajn għat-tfal. Qed noffru diversi attivitajiet fejn dak li jkun jista' jibni l-invenzjoni tiegħu bil-kartun, iħares iktar fid-dettall lejn diżinji li kien għamel Leonardo. Bil-kartun sibna tfal jibnu belt li kien iddisinja da Vinci, iżda li qatt ma nbniet. Tiskanta kemm wettqu xorti u mxew mal-epoka ta' Da Vinci. Aħna qed nibnu kastelli u djar mill-kartonċin. Jien qed nagħmel il-ħajt u imma qed nagħmlu kastell kollu. Aħna qegħdin nibnu kastell u kanuna l-kastell ħalli tista' tiddefendih. Fl-Esplora rajna wkoll l-arti u x-xjenza jintrabtu flimkien. Fost l-oħrajn rajna kif l-użu tal-pendlu li Da Vinci introduċih fl-arloġġi issa kien applikat fl-arti. Tfal oħra flimkien mal-ġenituri tagħhom setgħu jiflu mill-viċin l-arti ta' Da Vinci permezz ta' applikazzjonijiet virtwali. Barra l-Esplora kien hemm ukoll karru tal-karnival li juri l-karatteristiċi ta' Da Vinci biex bekk sa mid-daħla ssib jilqek lil dan l-artist u xjentist li 500 sena wara mewtu għadu jservi ta' fonti ta' kreattività anki għax kejknin ġewwa l-Esplora. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.